l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1 il deputatu kellim tal-Oppożizzjoni għar-riformi Kostituzzjonali u dritti drittijiet umani mifsud Bonniċi, esprima ruħu kontra l-pożizzjoni l ħall-Partit Nazzjonalista stess u l-Ewroparlamentari Nazzjonalista u President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola biex l-Unjoni Ewropea tarma sasnina bl-Armamenti inkluż dawk tal-Erda tal-Massa. F'diskors fil-Parlamenti t-nejn fil-għaxija mifsud Bonniċi appella l-waqfim il-ġlied u tkellem kontra loti tal-armamenti. Ek kif il-pajjiżi flokjom fuq biex jtejbu taħħom dawn il-finanzjamenti biex jixtru l-armamenti. In bidel il ġeopolitiku geopolitiku internazjonali uġa plura situazzjoni fejn il-pajizi flok jomf u l flux biex ikunem il-progress soċjali u ikunem il-progress ekonomiku min flok et naraw iktar flux votati sabiex jisiru u jinħadmu u jġu manufatturati fotturati l-armamenti. Dam kontrast tal-pozizjoni li għat jimbuttaw kem mezzola il-Partit Nazjonalista u l-Familja Ewropea tijaw. Il-grup tal-Partiti Popolari li pipi fejn il president tijaw Manfred Weber saħan si l-Unjoni Ewropea tkun armata bl-armi nukleari. Min barre kissi u autorevo li politiko u kolli kuot t mezzola fejn għalit li l-Europa għamda saħah l-armamenti taħha u tkun lesta għal daklin għala jinqala għamke la poċta l istati Uniti. L-Europarlamentari parlament Għandu jkompli botta xiri konġunt u zvilup ta' armi liġu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Botta ċara izda' deputat veteran nazjonalista mif-Sudbonnici i kritika diversi pajjiżi u istituzzjoniet li jati facilita u l-gwerer per mezzaloti tal-armamenti fostom l-Unjoni Ewropea stess. L-Amerika tibbat iktar armi fl-Ukrajina, f l-Ewropej jibbatu iktar armi fl-Ukrajina biex il-kombattiment ikompli għaddej. my afsh.